l-iskoda jitila toħroġ mill-2009 u l-lumet tinħarsu lej il-verżjoni facelifted ta' dan il-modell. Alla volja l-underpinning staħħa u ma l-istess fuq it-Tiguan u fuq l-Audi Q3, biss din insejħela daqxej ta' oddball, għax fil-fatt fil-shape u l-styling taħħa hija unika mhux għall-Skoda biss, imma għall-Volkswagen Group kollu. It-tibdil prinċipali li ġab miegħu il-facelift huwa estetiku primarjament fuq quddiem u mal-ġemp fej għandek is-side sills u l-bumper li huma color-coded u ġiet tidher iktar bħala city car. Biss l-Skoda tapprezza wkoll li hemm min ħa jixtri din il-karozza u jippreferi dik id-dehra rugged. Allura ħa toħroġ verżjoni oħra, ħa sejħilha outdoor u din il-verżjoni ħajkollha approach angle u departure angle daqsxejn differenti bil-protezzjoni tal-plastika hawnhekk, is-suspension kemmxejn iktar riġida u d-dehra ġenerali ta' karozza iktar off-road. Apparti l-kulur li huwa optional extra, il-modelli qed insuq ilhom huwa proprju basic l-active. Biss fil-fatt huwa basic xejn. Għandek affarijiet bħal daytime running lights, 16-inch alloy wheels u dawn ir-roof rails silver huma kollha parti mill-package. F'din it-tip ta' vettura l-ispazju fuq ġewwa huwa kruċjali, kif tinnotaw ix-shape tal-jeti huwa maħduma tapposta biex jimmassimizza l-ispazju fuq ġewwa u anke l-opening hawnhekk tirrealizzaw li hija l-iktar wiesa' possibbli ħalli l-aċċess u ikun konvenjenti. Darba nidħlu fuq ġewwa, aħna l-Maltin għandna l-fissazzjoni tal-spare wheel li tfisser li dan ħajnaqqar daqsxejn mill-ispazju tal-luggage space. Biss xorta il-luggage space huwa sostanzjali, ovvjament għandek fej tolli jekk qed inneħħi x'kaffa, u mbagħad mamra wkoll bis-sistema VarioFlex li jfisser it-tliet seats ta' wara huma individwali qegħdin kollha fuq ir-rails jersqu l-quddiem u lura, jiffoldjaw l-isfel u jinqalgħu kollha individwalment. Allura mbagħad l-ispazju jsir massiv, jsir qesha van. Ħaġa oħra li ġbitni huwa li l-bibien huma kbar u kwadri. Allura araw daqsxejn x'fetħa jagħtu aċċess tajjeb ħafna għal ġewwa l-karozza. Id-driving position hija kemm xejn elevata mhux eżaġeratament, imma s-seat huwa adjustable il fuq u l-isfel u l-karozza fiha ħafna u ħafna ħġieġ. Allura il-viżibilità hija perfetta. Il-facelift ġabt miegħu primarjament għażla ta' materjal ġdid li qed jużaw għas-seats tal-karozza u dan l-steering wheel tal-ġilda li għandu ħafna mill-funzjonijiet inkorporati fih. Biss imbagħad wieħed iboġġi f'din il-karozza u jara f'ħafna mill-components minn karozzi bħal Polo u l-Golf fejn l-Skoda użat components li huma intuitive, faċli biex tużhom u biex tidrhom. Apparti l-luggage space, il-shape jippermetti biex il-karozza jkollha volum massiv fuq ġewwa. Id-driver, passiġġier u anke wara ħafna spazju, legroom, knee room u anke headroom. Il-Magna 1.2 TSI petrol tiżviluppa 105 brake horsepower hija eċċezzjonali anke fuq din il-karozza. Hemm verżjoni 1.4 TSI petrol ukoll għal min iridha xejn iktar power. Id-diesels jibdew bil 1.6 105 brake horsepower u mbagħad hemm it 2 liter. Wieħed jażel skont il-ħtiġijiet u l-konsum li biħsibu jagħmel mill-karozza. Apparti minn hekk imbagħad it-2 liter diesel tista' tiġi verżjoni 4-wheel drive jekk wieħed jixtieq u l-gearbox automatika l-DSG tista' tintażel fuq kwalunkwe magna. Alla volja li qed jagħtik impressjoni ta' karozza kbira ta' SUV, fil-fatt hija l-iktar waħda simili għal karozza normali fis-sewqan. Il-karozza ħafifa, l-steering wheel preċiż, il-gear exchange faċilissimu u anke meta t-triq titħarba daqsxejn, il-karozza tibqa' komda. Anke l-handling tal-karozza huwa impressjonanti, alla volja l-karozza daqsxejn għolja ma fiex body roll, allura road holding huwa verament tajjeb. L-aktar affarijiet li impressjonawni fil-jeti huma l-ispazju u l-funzjonalità li toffri, apparti l-styling partikolari ħafna, il-fatt li ngħatat 5,000 euro NCAP rating u fatt ieħor li l-Ingilterra meta jagħmlu dawn is-surveys fuq ir-reliability u l-customer satisfaction hija l-karozza li dejjem tiġi fl-ewwel post.